il-11 il-ħadd ta' matul is-sena. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi l-Mulej. Jien naqta' mill-quċċata taċ-ċedru l-għoli minn tarf il-frijaj l-għolja. Rimja żgħira. Unxettila fuq il-muntanja għolja u kbira. Fuq il-muntanja l-għolja ta' Izrael inxettila. U wi toħroġ il-frijaj u tagħmel il-frott u ssir siġra sabiħa taċ-ċedru. U taħta jisken kull tar tal-ġwienaħ jiskennu għad-del tal-frijaj tagħha. U jarfu s-siġar kollha tar-raba' li jien il-mulej, li siġra għolja nċekkina u siġra żgħira nkabbara. Innixxef is-siġra l-ħadra u nixfa bil-weraq inħaddara. Jien il-mulej, tkellimt u li qed nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Tajjeb l-infaħru l-mulej. Tajjeb l-infaħru l-mulej li nagħnu lill-ismek inti l-għoli. Inxandru fil-għodu it-tieba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Tajjeb l-infaħru l-mulej. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, bħal ċedru tal-Libanu jikber. Imħawlin f'dar il-mulej, iħadru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Tajjeb l-infaħru l-mulej. Sa'fix juhitom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura biex ixandru li ġust u l-mulej blata tiegħi u webda erq ma jinsab fih. Tajjeb l-infaħru l-mulej. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti. Aħna dejjem qalbna qawwija u nafu li sakemm indumu mlibsa b'dan il-ġisem nibqgħu il-bogħod mill-mulej għax aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. Aħna qalbna qawwija u persważi li aħjar noħorġu minn dan il-ġisem u mmorru noqogħdu għand il-mulej. Għalhekk fuq kollox aħna nfittxu li noġbu lilu. Sew jekk nibqgħu hawn, sew jekk noħorġu minn dan il-ġisem. Jeħtieġ lill-kol kemm aħna nidru quddiem it-Tribunal ta' Kristu biex kulħadd jieħu skont it-tajjeb jew il-ħażin li jkun għamel meta kien għadu ħaj fil-ġisem. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Iż-żerriegħa hi l-kelma ta' Alla. Min jiżraħħa hu Kristu. Min isib lilu jgħix għal dejjem. Qari mill-Evanġelju skont San Mark.
żmien, Ġesu qal lill-kotra tan-nies: "Is-saltna ta' Alla hi bħal meta raġel ikun xeħet iż-żerriegħa fl-art. Rieqet jew imqajjem, bil-lejl jew bin-nar, iż-żerriegħa tinbet u tikber. Bla ma jaf kif. L-art trott minn anfisha, l-ewwel il-barma, imbagħad iż-żbula. Imbagħad il-qamħ mimli fiż-żbula. U meta l-frott isir, malajr il-bidwi imit idu għall-minġel, għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal: "Ma xiex se nqabluha is-saltna ta' Alla, jew bliema parabola infissruha. Qisha żerriegħa tal-mustarda. Din meta tinżara fil-ħamrija, ili ċken fost iż-żrieraħ kollha fuq l-art. Imma wara li tinżara, tikber u ssir l-akbar waħda fost il-ħxejjex kollha u toħroġ friaj wisajn. Hekk lilha safar tal-ajru ikunu jistgħu jiskennu għad-del tagħha." B'ħafna paraboli bħal dawn kien hix għandrilhom il-kelma. Kif kienu jistgħu jifhmuha huma? U mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom. Imma lid-dixxipli tiegħu, meta kien ikun waħdu magħhom, kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu.